Permezz tal-Evanġelju tal-lum, Ġesu jfakkarna fl-10 kmandament la tixtieqx ħwejjeġ tal-oħrajn. Mulej Ġesu, eħlisni minn kull reba għall-affarijiet materjali u għejni naqsam mal-oħrajn il-ġid materjali li jogħġbok tagħtini. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. L-lum hija tifkira ta' qaddisin martri missjonarji fil-Kanada, San Juan Brebeuf u San Isaac Jogues u sħabu li kienu Ġeżwiti, dawn kienu missjonarji li mietu bejn l-1642-1649, ġifieri fis-seklu 17 ġewwa l-Kanada. Kif ukoll San Pawl tas-Salib, illi kien Taljan, twieled lejn Tarf fis-seklu 17 fl-1694 u kien bniedem ta' karità kbira, ta' ħidma kbira mal-foqra, mal-morda, imbagħad waqqaf il-Kongregazzjoni tal-Passjonisti. U ħadem ħafna, speċjalment f'diversi partijiet fl-Italja, appostolat kbir illi l-lum għatem naturalment il-kongregazzjoni tiegħu tal-Passjonisti. Nitolbu l-mulej biex dawn il-qaddisin ikunu dejjem ta' ispirazzjoni u ta' għajnuna għal-ħajja tagħna biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din qudies Aħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, għammel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja, bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom li kontu mejtin bidnubietkom u ħtijietkom li fihom darba mxejtu skont ix-xejra ta' din id-dinja, skont il-kap tas-saltna tal-ajru tal-ispirtu li bħalissa qiegħed jaħdem fost dawk li ma jisimgħux. Aħna wkoll għexna darba marqa bil-passjonijiet ta' ġisimna. Konna namlu l-opri tar-rieda tal-ġisem u femitna. Konna minna nfusna u liet il-korla bħal bqija tal-bnedmin. Imma Alla, għani fil-ħniena tiegħu, bis-saħħa tal-imħabba kbira li biha ħabna, meta aħna konna mejta minħabba fi dnubietna, tana ħajja ġdida flimkien ma' Kristu. Bi grazzja intom salvi, qajjimna miegħu u qiegħdna fis-smawiet ma' Kristu Ġesu biex juri fi żminijiet li ġejjin l-għana blaqis tal-grazzja tiegħu bit-tieba li wera magħna fi Kristu Ġesu. Intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi. U dan mhux bis-saħħa tagħkom, imma b'don ta' Alla, mhux bl-opri biex xi ħadd ma jiftaħar. Aħna ħolqien tiegħu, maħluqa fi Kristu Ġesu, biex namlu l-opri tajba li Alla ħejjilna minn qabel li għandna namlu. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien. Aħna il-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu.
Għajtu bil-ferħ lil-mulej, nies kollha tal-art. Aqdu bil-ferħ lil-mulej, itħlu qudiemu bana ferrieħi. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Kunu għafu li Jaħwe Alla, u ħalaqna u aħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Idħlu bana taħajr mill-bibien tiegħu bit-tifħir fil-btieħi tat-tempju tiegħu, roddulu ħajr u birku ismu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu, minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien xi ħadd mill-folla qal lil Ġesu Mallem, ejt lil ħija jaqsam il-wirt miegħi. Wieġbu Ġesu ħabib min qed nimħallef fuqkom, jew qabbadni nqasmilkom il-ġid bejnietkom. Imbagħad qal lin-nies iftħu għajnejkom u ħarsu rwieħkom minn kull reba, għax imqar jekk wieħed ikollu bir-radam, ħajtu ma tiddependix mill-ġid li kollu. U għalilhom parabola, wieħed raġelani ġabar kotra ta' frott mir-raba tiegħu u beda jaħseb u jgħid bejn u bejn ruħu x'se nagħmel għax dan il-frott kollu m'għandix fejn naħżnu. Qal ara x'nagħmel, inħott l-imħażen li għandi u nibni oħrajn akbar u naħżen fihom il-qamħ u l-ġid kollu li għandi. Imbagħad ngħid li nnifsi ruħi għandek ħażna kbira ta' ġid tal-bosta snin, mela strieħ, kul, ixrob, ixxala. Iżda qallu Alla, iblaħ li int, dan il-lejl stess jitolbuk ruħek lura u l-ħwejjeġ li ħejjejt għalik ta' min ikunu. Hekk jiġrilu min jiġma l-ġid għalih innifsu bla ma jistana quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej. Ħarsu irwieħkom minn kull reba. Din hija l-kelma li smajna lil Ġesu jgħid fl-Evanġelju tal-lum u aħna nafu mill-esperjenza tal-ħajja kemm hi vera. Ir-reba x'inhi? Din il-kilba li jkollok aktar, li tġib aktar, tiġma aktar. U Ġesu jgħid ħajtek ma tiddependix bil-ġid li jkollok. U għalhekk lin-nies qalilhom iftħu għajnejkom għax faċli titqarqu qed jgħid Ġesu. Iġibna l-eżempju, il-parabola ta' dar raġel illi kellu ħafna ġid u ried jaħżen dal-ġid kollu biex hu jixxala mbagħad u jgawdi dan il-ġid. Imma li ma kienx jaf u ma kienx qiegħed jittendi dar raġel kien illi kien wasal il-mument tal-mewt tiegħu. U lek il-ġid kollu il-ħażen mhux għalih kien fil-fatt imma l-werrieta. X'irid jgħid Ġesu lilna illum dan il-messaġġ tiegħu. Qed jgħid Ġesu li aħna m'għandniex nirsistu għal ħajja tagħna u tal-familja tagħna, m'għandniex nippruvaw infittxu kwalità ta' ħajja aħjar. U fejn jidħol il-wirt għaliex id-diskors kollu beda mill-wirt, xi ħadd illi kellu problema
familjari fil-wirt u rrit il-Ġesu biex isolvijielu. Fejn il-wirt, aħna għandna nkunu nies li naċċettaw kull tip ta' inġustizzja u abbuż anke ma' min suppost jimxi b'ġustizzja fil-wirt imma jabbuża il-pożizzjoni, għandna naċċettaw hekk dan. Ġesu mhux dan qed jgħid. Mhux qed jgħid li aħna m'għandniex nirsistu għalina għall-ħajja tagħna, għall-familja tagħna, għall-kwalità ta' ħajja aħjar, u mhux qed jgħid li għandna naċċettaw l-inġustizzji fejn jidħol il-wirt hekk. Imma qed jgħid Ġesu li rridu noqogħdu attenti fil-ħajja illi meta naħsbu fil-ġid u f'dak li jista' jkollna, dan ma jsirx jikkmandalna ħajjitna. Dak li jkollna għandu jkun mezz għall-għajxien. Mhux u jikkmandana. Dan qiegħed biex nużawh, mhux biex imexxina hu. Ikun jikkmandana jekk aħna tant nowdnu fuq hekk kontinwament li ma jħalliniex ngħixu ħajja serena. Tant il-moħħ ikun fuq li jkollok illi ma tkunx tista' tgħix ħajja serena fil-kwiet. U nafu wkoll illi dan jista' jwassal anki għal ħafna ħażen, dil-kilba u r-reba twassal għal ħafna ħażen. Narawha fil-ħajja ġenerali wkoll u xekk tixħim, prattiċi korrotti, anki minn taħt. Ġieli serja ta' dawn l-affarijiet. Ma li qed jgħid Ġesu anki jekk ma jwasslek x'għal dan, għandek toqgħod attent illi ma tħallix il-kilba telbek, tirgibek b'mod illi inti ma tistax tgħix il-jum u tgawdi il-jum kull ġurnata tal-ħajja mod seren. Irridu niftakru aħna illi hemm ħaġa importanti ħafna jsemmiha Ġesu hawnhekk. Fl-aħħar mill-aħħar aħna fl-aħħar ta' ħajjitna meta Ġesu jsejħilna l-għandu ma nieħdu xejn magħna minn dak li nkunu ġbarna u ġemmajna u ħażinna il-maħżun tagħna, ma nieħdu xejn magħna. Qas euro ma nieħdu magħna xejn. Li kodna jibqa' ta' warajna. X'nieħdu magħna meta jsejħilna l-mulej? Mhux dak li nkunu ġbarna imma il-ġid li nkunu għamilna. Mhux il-ġid li nkunu akkwistajna dak jibqgħu għal ta' warajna, imma l-ġid li nkunu għamilna mal-oħrajn, speċjalment dawk li huma fil-bżonn. Għalhekk ifakkarna Ġesu li aħna għandna daw tajjeb bil-ġid li għandna manki naħsbu f'dawk li huma fil-bżonn qatt ma nkunu qalbna magħluqa jew indifferenti għal dawk li huma fil-bżonn. Nitolbuh lil qudiesa llum il-mulej biex lilna jgħinna ħalli aħna noqogħdu attenti mir-reba u mill-kilba għal ġid li aħna nużaw tajjeb il-ġid li għandna b'mod li qatt ma nitilfu il-ġid li jibqa' dejjem.
Irrisqu issa tal-bit tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għamel mulej li aħna napprezzaw dak li inti tipprovdinna u nużaw tajjeb il-ġid li għandna mod li qatt ma nitilfu l-ġid li jibqa' dejjem nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha, għal daw kollha li qegħdin għall-kura fl-isptarijiet kemm Malta kemm barra minn Malta jew nkella fid-djar tagħhom, nitolbuk biex tagħtihom l-għajnuna u tgħin ukoll lil dawk li b'xi mod għandhom ir-responsabilità li jservu lil dawn il-morda li jgħinuhom fil-kura tagħhom. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna nkomplu insegwu b'responsabilità il-miżuri għal ħarsien tal-ħajja u tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn. Jiġifieri d-distanza soċjali, l-użu tal-maskra u l-użu tas-sanitizer. U li dawn narawhom bħala mezzi wkoll kif nistgħu nirrispettaw l-oħrajn, nirrispettaw is-saħħa u l-ħajja tal-oħrajn. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk illi għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn il-ġranet, biex inti tilqaħħom fi ħdanek u biex tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubejtek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Fit-tubejtek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Dik is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spirtu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiera tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawit. Birek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smawit. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal-ħobs rattil ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġism li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċira ġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Raħabru mew tiegħek mulej, ġanru bil-ferri għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sida Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza, Ommalla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Missjonarji Ġeżwiti fil-Kanada u San Pawl tas-Salib u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu kif għallimna u kif ridna nitolbu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatik, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina l-lum, affrinna tobietna bħalma naħfru minn oħati għalina, u la daħannix fit tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Ġek jessaltna l-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tijak nħallilkom is-slim, natikom is-slim tijaj. La tħaris li ndnubietna zaħares li il-fidi tal-Knisja tijak. Għati jaslim u laqda li jintrit fija, int li teħxu s-saltan għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Mijak ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Għalej, ma sollix li t-tħol ta' t-saqaf tijaj, iżdejt bis kelma wahda, ruħi tkun infejqa.
talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamil mulej li bis-sem li nieħdu fis-sagrament imqazza nimxu l-qoddim fi triq tajba. Ek li niqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-erf bil-ġid tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Nroddu ħaj lill-Alla. Alla tana smat-talb tagħna ejna u jaqafmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. F'kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santismorina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet talina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera reweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġelu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. U bżonati kuljum tina llum offrinna d-dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa fis-sija tal-mewtana amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitumbin issa fis-sija tal-mewta amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitumbin issa fis-sija tal-mewta amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitumbin issa fis-sija tal-mewta amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitumbin issa fis-sija tal-mewta amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitumbin issa fis-sija tal-mewta amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitumbin issa fis-sija tal-mewta amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissimorina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubitna ħarisna minnar tal-infern u ġenera l-weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Obżina ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna pa' ma nafru minnu ħati għalina għaddaħalniex fit-tġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewta amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewta amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewta amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewta amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewta amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewta amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewta amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewta amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewta amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewta amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissimorina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Obżar kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna pa' ma nafru minnu ħati għalina għaddaħalniex fit-tġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewta amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewta amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lill Spiritu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissimo-Rina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minn-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija ppreżentat lil-bina Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Obżinata kuljum għatina l-lum affrinna n-nubietna palma nafru minnu ħati għalina. Daħannix fit tiġrib iżeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lill Spiritu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissimo-Rina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minn-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija tilfet il-bina Ġesu u wara t-tim sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Obżinata kuljum għatina l-lum affrinna n-nubietna palma nafru minnu ħati għalina. La daħannix fit tiġrib iżeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu.
Għaddisa Marija Umma tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santis Morina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlowa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Obżna kull-jum għatina l-lum għafrinna n-nubietna pa' minn affru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tġrib iżdeħ l-isna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawn ta' dejjem jiddifuq. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalbtana. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xibba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina.
Torri ta' David, Itlob għalina. Torri ta' Lavorju, Itlob għalina. Dar ta' Deb, Itlob għalina. Arka ta' Rabta ġdida, Itlob għalina. Bib ta' Sema, Itlob għalina. Kewba ta' Filodu, Itlob għalina. Saħħa tal-Morda, Itlob għalina. Kien tal-Midinbil, Itlob għalina. Farax tal-Migranti, Itlob għalina. Farax tal-Imniktin, Itlob għalina. Għajnuna tal-Insara, Itlob għalina. Sultana tal-Anġli, Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana imtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisa Ummalla, Biex ikun jisoq inna dak li wedna Kristu. u Alla li rrit li matħabbira tal-Anġlu bentija kisir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarru Ummalla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Parus kas-sesmu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
It-talba tar-Rożarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Il-Knisja f'Malta tkompli tappella biex il-koll nosservaw b'attenzjoni d-direttivi dwar il-prevenzjoni tal-COVID-19 għal ħarsien tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Min jixtieq jgħin il-Knisja tkompli ħidmieta fis-soċjetà mod speċjali f'din is-sitwazzjoni li ninsabu fiha huwa mistidenjati donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu għal aktar dettalji fuq 21 24 12 81. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom u l-kumplament tal-ġurnata tajba.